Raġel ta' 63 sena minn Birkirkara isofri minn ġrieħi serji wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fi triq il-Mossa Burmarrad. L-inċident seħħal ħabta tas-7 tal-ħadd filgħodu. Minn stħarriġ preliminari rriżulta li għal xi raġuni seħħet ħabta bejn karozza Honda Accord misjuqa minn Niġerjan ta' 28 sena li joqgħod San Pawl il-Baħar u Toyota Vitz misjuqa mill-vittma illi mal-impatt ħadet in-nar. Fuq il-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku li ħadu lil vittma l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Is-sewwieq tal-Honda ma sofra l-ebda ġrieħi. Dwar dan l-inċident infetħet inkjesta maġisterjali. 7 persuni li kienu fi blokka appartamenti fil-ħini li garax taħt l-art inħakem minn nirien qawwija ġew salvati minn ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Il-każ saħal ħabta tal-25 tal-ħadd filgħodu f'Taslima. Fuq il-post inbagħtu 10 vetturi tat-tifi tan-nar flimkien ma' 6 uffiċjali u 20 pumpier illi kontrollaw in-nirien milli jinxterdu għal partijiet oħra tal-blokka. Preżenti fuq il-post is-sejjaħ tim mediku mill-Isptar Mater Dei sabiex jassisti lil dawk salvati u lil ħaddiema tat-tifi tan-nar f'każ ta' bżonn. Raġel ta' 26 sena minn Ħażabbari tieħed l-Isptar Mater Dei wara li kien involut f'inċident ta' traffiku il-ħadd wara nofsinhar. L-inċident seħħ fi triq Salanart iż-Żejtun limiti ta' Bulebel fl-4-20 għal xi raġuni r-raġel li kienet isuq karozzi tal-għamla Volkswagen Golf inqaleb u baqa' jitkaxkar b'konsegwenza li laqat żewġ karozzi oħra li kienu qed jinstaqu f'direzzjoni opposta. B'xorti tajba ż-żewġ sewwieqa l-oħra ma ġarbu l-ebda ġrieħi.